L-Uffiċċju tal-President ta' Malta qal lil One News li kkonferma mal-awtoritajiet tar-Renju Unit li l-President ta' Malta George Vella aċċetta l-istedina tagħhom sabiex jirrappreżenta lil Malta fl-inkurunazzjoni tar-Re Karlu III. Din se ssir f'Westminster Abbey, Londra fis-6 ta' Mejju. Għal dan l-avveniment storiku mistennija jattendu fost l-oħrajn bosta kapijiet ta' statu rappreżentanti mingħand ta' pajjiżi alleati ewlenin tar-Renju Unit kif ukoll tan-nazzjonijiet membri tal-Commonwealth. L-ewwel kap ta' stat li konferma li se jattendi kien il-President Pollak Andrzej Duda. Ikkonfermaw ukoll il-kapijiet ta' stat ta' diversi pajjiżi oħra fosthom l-Irlanda, Franza, Spanja, il-Belġu, il-Ġappun, l-Ungerija u Monaco. Mexxejdin ewlieni li tħabbar li mhux se jkun preżenti huwa l-President Amerikan Joe Biden. Minflok l-Istati Uniti se jkunu rappreżentati mill-First Lady Jill Biden. Se jkun hemm ukoll il-Presidenti tal-Kummissjoni Ewropea, tal-Kunsill Ewropew u tal-Parlament Ewropew. Din se tkun l-ewwel darba fl-istorja li għall-inkurunazzjoni ta' monarka tar-Renju Unit se jiġu mistednin rejiet urġejjen u kapijiet ta' stat barranin oħrajn. B'hekk se tiġi fit-tmiema użanza ta' sekli sħaħ li matulhom l-inkurunazzjoni kienet meqjusa bħala ċerimonja qaddisa bejn il-monarka, il-poplu tiegħu jew tagħha u Alla. Għal din l-inkurunazzjoni se jiġu mistednin numru fermiċken ta' politiċi u aristokratiċi milli kien il-każ għall-inkurunazzjoni ta' Elisabetta II fl-1953 meta kien hemm 8,000 mistieden. B'kuntrast kbir l-att ta' mistiedna l-inkurunazzjoni ta' Karlu se jkun kwart ta' dak in-numru, jiġifieri 2000. Naturalment ma jistax jonqos li jkunu mistednin il-membri tal-familja rjali. Ġie konfermat li d-Duka ta' Sussex Harry se jattendi iżda Meghan se tibqa' f'Kalifornja. Se jkun hemm preżenti wkoll membri tal-familja ta' Reġina Camilla. Il-Ministru Ewlieni tal-Iskozja, Humza Yousaf, qal li se jattendi minkejja li huwa Repubblikan. Fil-fatt dakinhar stess tal-inkurunazzjoni għandu jindirizza manifestazzjoni fi Glasgow favur l-indipendenza tal-Iskozja mir-Renju Unit. Minħa tagħhom id-deputati parlamentari Britanniċi huma nkurlati wara li saru jafu li rappreżentanza biss minnhom se jkunu mistednin ċerimonja u mhux il-koll kemm huma. Għall-inkurunazzjoni se jattendu wkoll diversi rappreżentanti tal-organizzazzjonijiet filantropiċi tar-Re, oħrajn mis-settur volontarju u bosta żgħażagħ. Se jkun hemm preżenti wkoll rappreżentanti ta' reliġjonijiet kollha prattikati fir-Renju Unit, xi ħaġa li tmur jitfit mal-ħidma twila tar-Re biex jippromovi dialogu bejn ir-reliġjonijiet. Fil-fatt waqt iċ-ċerimonja, ir-Re Karlu III mistenni jiddikjara li huwa jservi r-reliġjonijiet kollha u mhux biss iċ-Church of England.